Il-fat li il-Prim-Ministru Roberta Bela prova ġila il-l-ħat il-Midja Lokali femitu ħazzine juri illi ma femx xini il-problema. Tan saħu l-Kabzeguttif tal avim Malta Chris Perigin meta fuq il-Midja soċjali sosna illi l-problema i illi Roberta Abela wassal messaċ ta' interes nazjonali f'intervista fuq l-istazzjon tal-Midja Laburista. Dan qabel miegħu wkoll l-Avukat Bernard Greke kif f'intervista waqt il-programm NetLive u saħa illi jekk Roberta Bela jkun ser jitkellem dwar miżuri li affetwaw lil poplu kollu bħala Prim Ministru jrid jitkellem fuq l-istazzjon nazzjonali. Din kull darba li troqgħodu u l super One biex naraw x'ikun qed jiġri. U ħadd ma jista' jsaqsih id-domandi jgħid biss jitkellem waħdu ħatma ma jmerih, din ja xi ħaġa li trid Bernard Grek insista illi id-diskors illi lissen il-Prem-Ministru Robert Abela kien insult għal dawk il-persuni fil-qasam ta' s-saxħa, dawk l-uffiċjali li jħarsu s-sigurta f u dawk kolla illi zammu d-disciplina ill il il u il ma jaraw l-ġenituri u n-neputijiet għal ġematħaħ. Wasaha illi il-liġi li t-permetti l-persuna pella l-kwalunque multa illa emme u il-poplu ma kellux bżonni il-ħnina tal-Prem-Ministru biex isejja ħamnestija l-ċertu persuni għal insista illi Robert Abela għandu jammetti illi zbalja. Diki liġi normali, diki għalliġi ta' għana l bnedmin mux ta' għallat, imma l-Prim Ministru jiexti jilbes il-mantar ta' superhero biex jidin nara intom, ejja għandi, intom l-imtaqli, għaxin sen serraħku ma jistax jindahal u jaffec. Dal-kas Iva, l-Prim Ministru U jgħid jaċċetta li jaffetx, ma l-għolja jżbalja, kull jista' jizbalja, ma ja jammetti l iżbalja id lokza. <il> <szczuza> I-dekanta għall-Fakultà tisħiħa s-soċjetà l professur Andrew Azzopardi sostna illi metal -politiku em, meta l-politiku jwarrap lill-espert hemm meta jibdow isiru l-iżbalji. Was saħa illi jekk il-Gvern irid juri ħniena għandu juri ma minn fl-aħħar spicċa f'għada finanzjarja prekarja u kellu jisselle fil-flus. Meta l-politiku jibda jiġbed it-tapit minn taħt l-esperti jibdew siru l-iżbalji. emma kneldu nuru l-ħniena. Għallur u l-ħniena ma dawk il-kopi illi għandhom loans u dawk ċur ma setaw xaħalsu għom. Endru għad sappardi s l-fat il-li Roberta Bella għali l-nisfemu xazine implika il-li l-poplu u għu imbeċilli għax kullħat femu l-istess illi zgur mux il-kas. Jina sepp kikun kunu pajis tal-imbeċilli għax pajis xieħ fem għazin ġiri ma nix komdu U taf toħroċ l inti raġel jew mara tkun kollok kuraġġu tajt isma'. Indina ma ma' kif ta' jien, mela ħan ispjega mod ieħor, ħanbid il-pożizzjoni l umil hija sabiħa ħafna. Huma il koll qablu li minkejja l-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa. Id-diskors tal-Prim Ministru jaf impattuh ares ġala darba jitħlu xur xitwina bil-possibilita il-li terġa tikxef snina il-pandemija.